Sa nibda mill-lum. Illum għandi minestra għamilta l-bieraħ, kien baqali platt u ħallejtu ħaniklu llum. Kull ma żidtlu ġbejna friska, Illum huwa is-7 ta' April 2026. Mela llum huwa t-3 ta' April 2026 u se niekol il-minestra li għamilt il-bieraħ kien baqali platt u se nieklu llum. Llum huwa 8 ta' April u llum se nagħmel ftit ross. Diġà għallejtu ross u miegħu se nżid patata ta' dam, żebbuġ, brinġiela, il-qalba ta' mhux brinġiela, aqoċċa, sorry. Il-qalba ta' aqoċċa, ftit feta ġobhom feta, bajda u ftit ton ta' żejt. Issa ħanħallat kollox flimkien. Mela llum huwa it-8 ta' April 2026. Tfajt kollox flimkien u tfajt ftit krim, salit krim, u dik se tkun l-ikla tiegħi illum. L-10 ta' April, il-bieraħ ma milx video għax il-bieraħ ma kontx id-dar. Illum huwa l-10 ta' April 2026. Ħanagħmel il-koxrox tat-tiġiġ immarinati, għandi patata u fażola mitwila u magħhom se nagħmel basal ta' dam u tursin u se nagħmel kollox ġodix. Tless issa għal ġol forn u miegħu se jkolli ħanalli ftit fażola mitwila miegħu. Hu l-11 ta' April 2026. Illum se nagħmel din il-biċċa ħuta bil-panura. Se nagħmel ftit fażola mitwila nagħliha, imbagħad inqatta' ftit ta' dam, ftit żebbuġ. Dik se nagħmel illum, dik se tkun l-ikla tiegħi. Li se nikol illum biċċa ħuta bil-panura, fażola twila ta' dam, ftit żebbuġ. April, insejt nirrekordja, kelli lesta lażanja bir-ravjul, kont għamilt lażanja bir-ravjul, kilt nofsa illum, kienet diġà lesta. Dik kilt illum, lażanja magħmula mir-ravjul. Tal-lum se nuża arabali, patata u kaboċċa, dawk se nagħllihom. Imbagħad tursin, ġobon tal-ħak, tewm, bajda, ftit bacon, cheddar u prosciutto cotto. Ħanalli kollox, imbagħad nitfa' fil-qiegħ ftit minnu ġol air fryer, fin-nofs il-bacon se nitfa' ħanaqlih u t-tewm ħanaqlih biex nitfgħu mat-taħlita, fin-nofs ħanitfa' l-prosciutto cotto u ċ-cheddar, il-bajda naturalment mat-taħlita wkoll u l-ġobon tal-ħak u t-tursin. Nerġa' nagħti bit-taħlita u insajr fl-air fryer naqa' żejt ta' żebbuġa fuq, bżar, naturalment bil-bżar, melħ ma nużax jien u ħajkolli din riċetta mbagħad nurrijilkom. Riżultat finali kif ġiet, se nikol din, illum se nikol din. Nikol dan is-salad, bajt, ton ta' żejt ta' dam, feta ġobun tal-feta, aqoċċa, fażola mitwila u żebbuġ. Dak għandi llum. Għamilt chicken burger bil-bacon u bajda, dak għamilt illum m'għandix daqshekk ġuħ. Chicken burger bil-bajda u bacon. Soppa bil-ful u bl-arkotta. L-irkotta kelli nixtriha llum għax dik tixxiha friska. Xtrajt waħda rkotta u l-bqija li kelli fil-kabors u fil-friġġ. Soppa bl-arkotta, ful, brokkoli, karotti, arabali, ħaxix. Għamilt ftit ravjul bit-salsa. Bit-salsa tat-tadam, ravjul bit-salsa tat-tadam. Lasagna bil-pancakes. Mela lasagna bil-pancakes. Soppa bil-ful u rkotta kien baqali ftit mid-darba l-oħra. U se nieklu llum, saħħantu u se nieklu llum. Tiġiġ, il-qiegħ bil-patata. Patata. Tiġiġ bil-mushroom, bacon, cream, ġobon. Dak għamilt illum. Sidra tat-tiġiġ imqatta bil-patata, mushrooms, faqqieħ, cream, bacon
Dik ir-riċetta tal-lum. Bil-torta tal-corned beef, bil-karrotti, patata, basal, tewm, tadam, piżelli, torta tal-corned beef. Għamilt chicken burger tat-tiġiġ ħanidu bil-Malti, bil-ġobon, bacon, bajda u ftit fażola mitwila, għallejt ftit fażola bitwila, dik għamilna llum, għamilt illum. Ġejt għamilt platt bil-ħaxix, ful, ġbejniet, ful, irkotta, brokkoli, kaboċċi, karrotti, arabali, ħaxix bil-ful u irkotta rġajt illum. Mela llum ħanamel koxox tat-tiġiġ, is-saqajn tat-tiġiġ bil-patata, basal, tadam, tewm, salsa tat-tadam. Dawk illum. Għamel video baqali l-aħħar biċċa, illum kelli kannelloni bl-ispinaċi u Swiss chard propja, bl-Swiss chard, arkotta, salsa bajda u għamiltom bil-pancakes, għamilt il-pancakes jien, mux għaġin, għamilt il-pancakes jien. U imlejtom bl-irkotta u Swiss chard, dawk. Insejt nagħmel video baqali l-aħħar biċċa u rejtkom. Dik kienet l-ikla tiegħi. Nikol platt, baqali platt bil-ful u bil-arkotta u l-ħaxix, brokkoli, kaboċċi, se nikol lilu llum. Għamilt pizza. Kelli naqaġina tal-pizza għamilta jien, baqali biċ-ċoħra u għamilt pizza llum. Għamilt rice salad. Rice salad bit-ton ta' żejt. Għamilt purpetti tal-corned beef bil-patata u bit-salsa. Purpetti tal-corned beef. Għamilt kix Lorraine. Tfajti l-anka naqra ful. Ġajt għamilt platt ħaxix, bil-ful, arkotta, tfajtlu naqa penne, brokkoli, kaboċċi, arabali, karrotti, dak għamilt illum rġajt. Illum għamilt taħlita, bl-irkotta, patata, arabali, bajt, krim, ġobon, u ħallat kollox fl-imkien, u ġi dar riżultat li kelli fil-friġġ. Għamiltu ġi dar riżultat. Għamilt lasagna tar-ravjul. Mela llum għamilt timpana, l-aġina għamilta mitqi li kien fadalli, tiġaħad biċċa, bl-aġin, mela it-timpana llum. L-aħħar ravjul li kien baqali bit-salsa, dan hu l-aħħar platt għada ser immur nixtri nerġa'. Ili bdejta fis-7 ta' April u spiċċajna llum. Dan hu l-aħħar platt ravjul għad baqali ta' xiekel, għad baqali l-burgers, però għada se mmur nagħmel ix-xirjax kważi naqas li kollox. Hope you enjoyed watching this video. It's something different. I made it in Maltese, so you could hear the Maltese spoken. Just a reminder of my 3 books that I have for those who wish to learn Maltese. In the description, you will find a link from where you can get them. Thank you and bye for now.